Aħna illum bħala peress id-doluri bħalma nagħmlu dejjem. Aħna nintaqgħu ma' nies illi illum jistgħu jgħidu li huma id-doluri. L-ewwel ma rrid nurikom dan ritratt li forsi jista' joħroġ fuq il-television għaliex dak ir-ritratt huwa ritratt tan-nisa fil-gwerra tas-Sirja. Daw huma d-doluri, daw li qed jaħarbu mill-pajjiżhom biex jiġu hawn u kultant ngħidulhom go back to your country. Doluri oħra hija mara illi ċemplitilna bħalma jċemplu ħafna nies u għaltilna li kienet miżżewġa wieħed Libjan, il-Libja, telaq il-Libja, kellhom tifel, kellha il-Libja u bdiet tibgħat it-tifel fil-vaganzi biex jara l-missieru kif inhu xieraq. Ftit xhur ilu bagħtet it-tifel u qal li mhux se terġa' taraħ iktar bajnejha. U biex taxxaq bħalissa hemm il-gwerra fil-Libja. Aħna ħadnina daw il-kummenti. Aħna qed nifolowjaw l-istorja u se naraw illi kemm jista' jkun it-tifel jingħaqad ma' ommu mill-aktar fis. Araw l-istorja. Konna miż-żewġin jiġifieri u l-argument. Bdejt imsawta, tafani kważi f'koma. Beda jsawwatni bl-injab. Kollox beda jsawwatni ma nafx biex beda x'kellu jabtu meta tisma' t-tifel qallu qallu għalfejn ma tagħmellek. Mbagħad kont nibagħtu kull sena il-vakanzi tal-iskola tas-sajf kont nibagħtu biex jara missieru. Dil-aħħar li bagħtu għalli tifel mhux ġej iktar. Fi Tripoli fejn hemm il-gwerra. Qed tinkwetani ħafna u qed nistenna li xi ħadd jgħidli li t-tifel miet. Dik qed nistennija. La xejba norqod, immur għax-xogħol, ninżel għax-xogħol. Lanqas naf x'inhi sodda bħalissa u lanqas naf x'inhi wikel bħalissa. Inkollu nistenna li jiġi jew insibu jgħidu li qed miet mingħajru ma nafx kif qed ngħix. Le nimissih ħafna. Nara kamra tiegħu, nara l-uniformi, nara sħabu, l-tratti tiegħu. Minġuha ħafna u nixtieq ħafna nara. Nixtieq niftaħ il-bib u jgħidu li jagħtaw. Dik li nixtieq. Id-dar kienet vojta u baqgħet vojta. Għandi stalli ġo qalbi. Ma nistax nemmen li t-tifel liftu għal kollox.